Mistieden fuq il-programm NetLive Andrew Aġus Muscat, chairperson tal-MHRA, iddeskriva s-sitwazzjoni preżenti ta' traffiku f'San Ġiljan ta' sliema u swieqi bħala rebus li qed jikkawża frustrazzjoni kbira kemm għar-residenti kif ukoll għall-industrija turistika. Aġus Muscat spjega kif dan l-inkwiet qed jirriżulta minn nuqqas ta' koordinazzjoni bejn l-entitajiet governattivi li bħalissa iwettqu xogħlijiet infrastrutturali estensivi fil-lokalitajiet l-aktar traffikanti tal-pajjiż. Ix-xogħlijiet li jinkludu trenching għal cables tal-elettriku u manutenzjoni ta' toroq qed isiru fl-istess ħin u dan qed iwassal għal ġimgħat sħaħ ta' konġestjoni bla soluzzjoni viċin. Affarijiet li ma jitwemnux, għax kieku qed ngħidu għamini għal-ewwel darba, ngħidlek nagħmlu d-diskussjoni, ma dan huwa snin tajjeb li niddiskutu u għadna ma tallimniex. Issa, x'inhi s-soluzzjoni? Is-soluzzjoni huwa l-ewwel nies id-disciplina u l-inizjattiva li jkun hemm unit sejħela li trid tajjeb xi ħadd responsabbli li ħares lejn daw it-tip ta' proġetti mod holistiku, project management ta' vera. Intant huwa wera tħassib tiegħu dwar kif dawn il-proġetti għalkemm meħtieġa u b'intenzjoni tajba qed ikollhom impatt serju fuq is-settur tal-lukandi u r-ristoranti, wieħed mill-aktar setturi sensittivi u kruċjali għall-ekonomija Maltija. Il-konġestjoni fit-toroq qed toħloq sfidi loġistiċi u qed tnaqqas l-attrattività ta' dawn il-lokalitajiet għal turisti li ħallsu prezzijiet mhux ħfief biex igawdu vaganza f'ambjent paċifiku. Aġus Muscat sostna li l-sbuħija ta' Malta bħala destinazzjoni qed tiġi kompromessa u dan jista' jaffettwa direttament il-kwalità tat-turiżmu li l-pajjiż ilu snin jipprova jattira. Saħaq fuq il-ħtieġa ta' inizjattiva ċentrali li tħares lejn dawn ix-xogħlijiet b'mod holistiku u organizzat sabiex il-progress infrastrutturali ma jkollux konsegwenzi negattivi fuq setturi oħra. Il-messaġġ tiegħu kien ċar: mingħajr ħarsien koordinat u komunikazzjoni trasparenti mal-pubbliku, il-frott tax-xogħol se jitkisser minn kritika ġustifikata mhux biss minn residenti imma wkoll mit-turisti li jridu esperjenza tajba u bla ostakli.